It-tfal u l-familji li se jmuru l-bandli ta' Ġnien Santa Margherita f'Bormla se jgawdu minn ambjent isbaħ u aktar sigur wara li fiż-żona saru xogħlijiet ta' rinnovar b'investiment ta' aktar minn 90,000 euro. Ix-xogħlijiet saru mill-Kunsill Lokali ta' Bormla b'fondi mill-iskema ta' finanzjarjament ta' proġetti kapitali maħruġa mid-Diviżjoni għall-Gvern Lokali u inkludew rinnovazzjoni ġenerali ta' żona, tħawwil ta' pjanti u arbuxelli u bandli ġodda. Is-Sindku ta' Bormla Marko Aġus innota kif dawn l-iskemi il-Kunsill Lokali kunu f'pożizzjoni li wettqu proġetti ġodda mingħajr ma jirikorru għal fondi mill-allokazzjoni prinċipali tagħhom. In-nefqa totali kienet ta' madwar 200,000 euro li minnhom sar Ġnien il-familja, Ġnien Santa Margherita dal-bandli ta' sbieħ u daħlet 3 tibliet li ser ikonna proġett kbir ħafna. Fiż-żiara li għamlet is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Ċivelli qalet li dawn ix-xogħlijiet għandhom lan li jkomplu jsabħu lil din il-lokalità fl-istess waqt li r-residenti jkollhom aktar spazji miftuħa fejn għattaw ħin ta' kwalità.